ebda dettali dwar minn li ma sejon 120 miljon euro kull sena l-Partit Nazjonalista et jajt li għandu bżon f'kas li jarġaj fil-gvern biex juwet ta' il weddit elettorali tijaw. Għad konferenza tal-ahbarijiet fil-dar ċentrali, kris Sajt l-intazel biex jitkellem dwar il weddit tal-Partit Nazjonalista għall-anzjani ma weġibx għal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti biex jgħat rendi kont dwar kif sejsir dan it-naqis fil-budget. Minniġ min il-Ministru tal-Finanzi, pero ma importar għal biss li kif sart naqis f'din il-leġizlatura se jerġa jisir matul il-leġizlatura li jmiss, jekk il-Partit Nazjonalista jerġa jkun fil-Gvern. Dwar il-nef it-naqis fil-nefqa tal-Gvern, xi xaħġa li diġa għamilna u se nipqaw namlu. Pal dan izmin sena l-Gvern kien għamil t-naqis fil-spiza tijaw li kien ammonta għal 40 miljon euro u li kien laqat oqsma differenti pal-edukazzjoni u s-saxħa. U l-għada l-Ministru Tonio Fenek għalli mux sejati garanzija li għverni nazjonalista ma jollix il-tariffi ta' dawlu l-ilma matul l-iljum, il-Ministru Chris Sajt ma weġibx dwar kemm l-euro se frankaw il-kopi janzjani fil-kont tagħhom bil-weda li ton bis it tariffa ta' bil-lejl għalbis bis il -l -l din jam mistoqsija teknika. B'mod mod prattiku ġifiri bil-euros, mux bil-persentagġi, kopja janzjana li għanda uh, kont average nistaw għandek id-dija kem ser tkun għed t-franka binna jt tarif li għed jiproponi l-Partit Nazjonalista. Affarijiet tekniċi, pero fl-aktar 50 klim sempliċi. Ġi il illi b'din is sistema ta' night tariff il-kontijiet ta' dawl jistaw jorħsu bejn 7% u 26% snin il-qasam. Naħseb konċar ħafna. Dwar il-qasam ta' s fil-wat li s assigurazzjoni li fil-leġizlatura li jmiss il pazzienti ma' jibqawx jintefaw fuq streċes fil-kurituri. Minn flok fuq sodot fisswali, Kristajt u li l-Partit Nazjonalista bi s f'dan il qasam sejmur u d il-poplu, bwitxu minn u d fil-qasam ta' s-saxħa nistawim morru minn u